Kif waslet fit-tmiema s-seba' edizzjoni tal-Qaritona Nazzjonali, jirriżulta li din is-sena ħadu sehem fiha 27 skola tal-primarja u 7,300 student. Il-Qaritona Nazzjonali għandha lan li tħeġġeġ l-imħabba l-qari, tippromovi l-litterizmu u tnissel valuri ta' solidarjetà u ġustizzja soċjali fost it-tfal. Idħul minn din l-inizjattiva imur biex jinxtara apparat u jappoġġja grupp ieħor ta' tfal fil-bżonn. Il-Qaritona Nazzjonali ssir b'kollaborazzjoni mal-Malta Trust Foundation fost oħrajn u chairperson tagħha, il-President Emeritu Mary Louise Colejro Preka, qalet li b'din l-inizjattiva eluf ta' tfal qed isiru konxji li l-qari mhux biss huwa neċessarju għall-iżvilupp intellettwali imma wkoll divertenti. Nistgħu ngħidu li matul dan it-8 snin eluf kbar ta' tfal ħeġġiġnihom biex jaqraw u nistgħu ngħidu wkoll illum qed naraw ċertu riżultat. Anke l-istess ktieb li ntażel din is-sena mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu u l-Fondazzjonijiet kien propju ktieb li miktub minn żagħżugħ u wkoll traduċut bil-Malti minn żagħżugħa. Ġifieri dawn huma tfal li kienu parti mill-Qaritona Nazzjonali imma llum huma fil-fatt awturi anke ta' kotba. Fiċ-ċelebrazzjoni tal-eluq tal-Qaritona Nazzjonali li saret fl-Iskola Primarja tal-Musta, il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima tkellem dwar din l-inizjattiva fil-kuntest tal-Istrateġija Nazzjonali tal-Edukazzjoni li tħares lejn it-tissieħ tal-proċessi edukattivi ta' kull tifel u tifla. Daw it-tip ta' inizjattivi juru x'inhija l-viżjoni tagħna fuq kollox għandhom riżultat ċar ħafna, riżultat li permezz tiegħu it-tfal ikollhom l-opportunità li jkollhom ktieb f'idejhom li jitalmu minn dan il-ktieb fuq kollox it-tfal tagħna li jkollhom l-opportunità illi jilħqu il-potenzjal sieħ tagħhom. Min kemm ilha ssir il-Qaritona Nazzjonali ipparteċipaw kważi 25,000 student u studenta.